Fl-20 anniversarju mill-FIAU ġiet ippreżentata strateġija għal din l-entità għall-4 snin li ġejjin. 10 snin ilu l-FIAU kella biss 13 l-impjegat budget ta' 380,000 euro, iżda issa din l-entità għandha ammont kbir ta' ħaddiema u budget ta' 11 miljun euro u nofs. Waqt din il-preżentazzjoni intqal l-FIAU implementat il-maġġoranza tal-obbligazzjonijiet legali sabiex jimxu skont ir-regolamenti tal-FATF. Din l-entità qalet li mexxin fid-direzzjoni tajba, b'mod speċjali hekk kif pajjiżna ħareġ mill-lista l-griża f'qasir żmien. Lan tal-FIAU u li tkompli tikkumbatti il-ħasil tal-flus kif ukoll tipproteġi ir-reputazzjoni ta' Malta għalkemm pajjiżna għadda minn żmien diffiċli riċentament. Huma saħqu li aġġornaw il-viżjoni tal-FIAU kif ukoll l-għanijiet sabiex jassiguraw sostenibilità. Barra minn hekk se tkompli l-ħidma tal-komunità tan-negozji kemm fuq livell nazzjonali kif ukoll internazzjonali. Din l-istrateġija hija mibnija fuq 6 pilastri fil-waqt li ġiet żviluppata b'mod intern, jiġifieri ma kienx hemm għajnuna minn esperti barranin. Dawn is-6 pilastri jassiguraw komunikazzjoni effettiva fuq livell internazzjonali, il-ġenerazzjoni għall-intelligenza finanzjarja, komunikazzjoni u koordinazzjoni effiċjenti bejn l-impjegati fost affarijiet oħra. L-għanijiet li l-entità se tkompli taħdem fuqhom għandhom jgħinu lill-FIAU tkompli tikber fil-futur u tagħti kontribut akbar lill-ekonomija ta' pajjiżna.